Erba' tikmamar statali fih dan il-Palazz tal-President f'Ħattart li s'issa jintużaw biss bħala uffiċini se jkunu restawrati biex jitgawdew mill-pubbliku. Ħabret dan il-President Mary Louise Collier Preka waqt laqa li kellha mal-Governaturi tal-Awtorità Maltija għas-servizzi finanzjarji. Hawnhekk hija talbet kif biex ġara fil-passat l-MFSA tkun minn ta' quddiem biex flimkien ma' istituzzjonijiet oħra tiffinanzja tali proġett. Il-President spjegat kif se jsir xogħol fuq kamra li se tinbidel fl-ewwel librerija fil-Palazz b'letteratura u kodba Maltin. Fil-Palazz palissa hemm biljard li ilha minn żmien l-Ingliżi iżda qatt ma ntweriet. Skont il-pjanti li l-President bditturi l-Governaturi, din il-biljard se titpoġġa f'kamra apposta biex il-pubbliku jammira l-antikità tagħha. Se jkunu restawrati wkoll kmamar li fi żmien l-Ingliżi kienu jinġabru fihom in-nisa u kamra tal-pranzu. Min barra dan kuritur fih dan il-Palazz tal-President se jkun qed jitbiddel biex tkun infakra l-ħajja tal-Gran Mastru Derowan. Il-President spjegat kif dan ir-restawr se jingħatalu dera ġdida mill-epoka Ingliża. Qalet li ħsieb huwa li wara li jitlesta x-xogħol dawn jinfetħu għal pubbliku biex jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund. Il-President iltaqat ukoll ma' bosta ħaddiema tal-Awtorità tas-Servizzi Finanzjarji u ringrazzjathom tax-xogħol li qed jagħmlu għal settur daqshekk importanti f'pajjiżna. Fost oħrajn spjegat il-worijiet u x-xogħol li qed isir mill-President's Trust u l-Fondazzjoni tal-President għal ġid tas-soċjetà.